L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Arti u d-Divertiment appellat sabiex jiġu indirizzati l-isfidi li pajjiżna ilu jaffaċċja għal dawn l-aħħar snin e kif qed jaraw bis-sistemi fraġli, ostakli kawża tal-burokrazija u tmexxija ta' inkonsistenzi. Permezz ta' stqarrija lill-midja, l-assoċjazzjoni qalet li d-dipendenza ta' pajjiżna fuq proġetti ta' vanità u nefqa mmexxija minn moħħ politiku qed twassal għal qasma kbira bejn is-setturi kreattivi pubbliċi u indipendenti. U hekk kif issa bdejna sena l-MEIA saħqet li tul dawn ix-xhur li ġejjin se tassigura li tilħaq għad ta' miri sostenibbli għas-settur tagħha. Fost dawn hemm li tissaħħaħ il-governanza fil-Kummissjoni tal-Films u li din timxi l quddiem permezz ta' trasparenza, infiq responsabbli u rispett lejn il-komunità tal-artisti lokali. Tkellmu wkoll dwar il-ġlida kontra n-nepotiżmu u l-ħtieġa li jkun hemm strutturi adekwati biex isiru pagamenti fil-ħin tax-xogħol li jkun sar. Dan apparti li jiġi indirizzat il-bżonn urġenti għal spazju kreattiv li jkun aċċessibbli għall-artisti sabiex jimirħu f'xogħolhom u joħorġu fil-beraħ it-talent tagħhom. Huma appellaw ukoll sabiex tiġi implementata liġi li tagħti spazju sostenibbli u ġust meta wieħed jaħdem fl-industrija tal-films f'pajjiżna. U jkun hemm linji gwida dwar kif il-fondi tal-awtorità tat-turiżmu jiġu maqsma. Dan apparti li hemm bżonn aktar komunikazzjoni mal-MEIA. L-assoċjazzjoni stiednet lill-stakeholders biex jingħaqdu magħha ħalli jkompli x-xogħol importanti li qed isir mill-professjonisti lokali. Dan sabiex verament jaraw futur inklusiv u sostenibbli li jolli u jagħti ċans lil kulħadd.